jien darba falqa sib teżor li ma jintemx biżmien bil-mewt. Kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewa dat-teżor. Ġesu sit il-ħolqiet ma jonqosni xejn mulej li fli nara u nemmen li ħajti f'idejk u fis-sartna tal-missier. Jien darba falqa sib teżor li ma jintemx biżmien bil-mewt. Kull ma għandi jinbih u nagħti kull ma jien biex nikseb sewa dat-teżor. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nitolbu. Mulej Missier Qaddejs, nitolbuk tibgħat fina l-Ispirtu Qaddejs tiegħek ħalli jagħmel minn qalbna art doċli għall-kelma tiegħek biex kelmtek tagħmel l-eruq tagħha fina u hekk twassal għal frott mixtieq. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Alleluja, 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 alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawat, emmnu f'Alla u emmnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet. Li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex neħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U t-triq għall-post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu: Mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu: jien hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier jekk mhux permezz tiegħi. Kieku għaraftu lili, kontu tarfu wkoll il-Missieri. Imma issa l-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. Qallu Filippu: Mulej, urina l-Missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb: ilni daqshekk magħkom Filippu u għadek ma raftnix? Min ra lili, ra lill-Missier. Kif tgħidli urini l-Missier? Ma temminx li jien fil-Missier u l-Missier fija? Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-Missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Emmnuni, jien fil-Missier u l-Missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emmnuni minħabba dawn l-opri stess.
Tassew ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qed jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien. U akbar minnhom qed jagħmel, għax jien sejjer għand il-Missier. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Inti titqu l-ħajja, inti l-verità, inti li tmexxini lejn il-libertà, inti li għażiltni biex nimxi warajk, li nitgħallem minnek nagħmel dak li Alla jrid. Rrid li tibqa' fija u jien nibqa' fik, ħalli nġarrek dejjem fija. Inti kont għażiltni mhux għażiltek jien, sartni biex tibgħatni nxandrek kullimkien. Fuq il-bala tiegħek ismi intnaqqaxt, retni li waħdi inti ma tħallini qatt. Kemm il-darba jgħid u ħrabt int ma tlaqtni qatt, u bqaj dejjem tiġi warajja. Il-Vanġelu tal-lum huwa meħud mill-kapitlu 14 tal-Vanġelu skont San Ġwan. Qegħdin fil-kuntest ta' l-aħħar ċena ta' Ġesu. Hawnhekk Ġesu qiegħed mad-dixxipli tiegħu biss u f'din il-parti tal-Vanġelu, jiġifieri minn chapter 13 il-qudiem, jitkellem magħhom biss. Qabel kien qed ikellem u juri l-emil tiegħu lil kulħadd, issa juri l-emil tiegħu bil-kelma lid-dixxipli tiegħu. U id-diskors twil ta' Ġesu jew id-diskorsi twal ta' Ġesu li nsibu fil-Vanġelu skont San Ġwan għandhom xi ftit jew wisq il-forma ta' testment, il-forma ta' l-aħħar kliem ta' tislima illi l-imgħallem qiegħed jagħti lid-dixxipli tiegħu. Din kienet xi ħaġa komuni ħafna fid-dinja ludija. Fost l-oħrajn xi ħaġa simili, pereżempju jagħmilha Ġakobb ma' 12 il-tifel tiegħu, jagħmilha Mosè, kważi huwa ktieb sħiħ, id-Deuteronomju kollu kemm hu, illi huwa dan il-ktieb l-aħħar diskors ta' Mosè. Jagħmilha wkoll pereżempju Ġoswe qabel il-mewt tiegħu. Dawn id-diskorsi ta' tislima tal-aħħar fihom min ser iħalli id-dinja jiġbor dejjem il-dawk qrib tiegħu, ifakkarhom l-opri ta' Alla u jipproponi ħajtu u kelmtu bħala mudell illi d-dixxipli tiegħu għandhom isegwu. Imbagħad iħabbar id-destin ta' dawk ta' madwaru x'se jiġri minnhom il-quddiem, jitlob għalihom sabiex jgħixu b'fedeltà lejn Alla u jwettqu l-opra tiegħu. Xi ftit jew wisq nistgħu nimmaġinaw xi ħaġa simili ma' kull min jaf illi se jħalli din il-ħajja u jixtieq iħalli l-aħħar affarijiet l-aktar għal qalbu lil dawk ta' madwaru. Ġeneralment dawn id-diskorsi ta' Ġesu ma mimlija ripetizzjonijiet ta' kliem u ta' temi u għandhom l-iskop li dejjem aktar japprofondixxu dak li Ġesu qiegħed jgħid. Ovvjament Ġesu fil-mument ta' tluq tiegħu jitkellem fuq dan, fuq it-tluq tiegħu, imma wkoll fuq
ir-ritorn tiegħu fuq jew aħjar fuq kif Ġesu issa se jkun mad-dixxipli tiegħu b'mod ġdid permezz ta' l-Ispirtu Santu. U s-silta tal-Vanġelu tal-lum fost l-oħrajn titratta dan ukoll. Is-silta tibda b'dan il-kliem: tħallux qalbkom titħawwat. Emnu falla u emnu fija ukoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom. Sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu u meta mmur u nħejjilkom post nerġa' niġi biex naħodkom miegħi biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U triq għal post fejn sejjer tafuha. L-ewwel kelma ta' Ġesu, tħallux qalbkom titħawwat. Għaliex jindirizza din il-ħaġa Ġesu? Għaliex eżatt qabel Ġesu għadu kemm ħabbar it-tradiment ta' Ġuda, ħabbar iċ-ċaħda ta' Pietru u ħabbar ukoll it-tluq tiegħu stess. U allura nistgħu nimmaġinaw kemm kien mument delikat u drammatiku kemm għal Ġesu u kemm għad-dixxipli tiegħu illi jitħawdu, jinfixlu, jibżgħu. U ftit qabel naraw li Ġesu wkoll u jħabbar it-tradiment jgħid illi tħawwat ħafna. Ovvjament il-ħsieb ta' separazzjoni minn xi ħadd, ta' telfa ta' xi ħadd, ta' tmiem ta' esperjenza aktar u aktar esperjenza ta' ħajja, bla dubju dan iġib fina ħafna tfixkil u taħwit. Kollha kemm aħna b'xi mod jew ieħor esperjenzajna l-firda, il-mewt ta' xi ħadd għażiż. Imma wkoll fin-nofs hemm id-diffikultà fir-relazzjonijiet, il-firda pereżempju li jġib tradiment, firda tal-biża'. Id-diffikultà, it-taħwit, it-toqol li jġib ċaħda ta' ħbiberija. Pietru se jgħid lil dan jien ma nafux, qatt qisna ma eżistejna flimkien. Ovvjament hemm ukoll id-diffikultà li dak kollu li ħolmu fuq Ġesu, dak kollu li ħolmu għalihom issa f'daqqa waħda qiegħed jisfaxxa fix-xejn u kollox f'daqqa waħda huwa fi kriżi. Kollox instabbli, xejn mhu ċert. U mill-banda l-oħra, ix-xewqa l-kbira tal-ħajja tagħna x'inhi iċ-ċertezza, l-istabilità, li nkun f'post sikur. Il-verb użat minn Ġesu għaliex tħallux qalbkom titħawwat huwa verb pjuttost qawwi tal-biża', il-verb tarasso. Huwa verb illi ifisser meta jiġi xi ħadd fuqek u jxenglek waħda kbira li se jwaqqek. Jew inkella qiegħed x'imkien u l-art qiegħda tiċċaqlaq taħt riġlejk, jew dajsa fil-baħar fil-maltemp u inti se titlef il-bilanċ u taqa' l-baħar, taqa' l-isfel. Huwa l-verb ta' destabilizzazzjoni. Ovvjament fil-ħajja it-taqlib u l-biżgħat jagħmlu dan fina. U impressjonanti li kif semmejt diġà Ġesu wkoll iħoss dan it-taħwit u t-taqlib f'ħajtu. Ġesu jitmana f'dan ukoll, ħass ruħu jitħawwat u jħabbar it-tradiment ta' Ġuda. Issa ovvjament aħna f'ħajjitna x'in naraw il-ħajja tagħna, x'in naraw id-djufija tagħna u d-djufija tal-ħajja ta' madwarna, x'in naraw kultant is-sitwazzjoni tad-dinja li tinbidel f'ħakkatajn il-gwerer fostna, x'in forsi anke naraw il-persekuzzjoni tal-Knisja, ninfixlu u nibżgħu. Primarjament il-biża' minn fejn ġej. Primarjament il-biża' jgħid Ġesu stess minn fejn ġej. U għaw jisemmi għaliex m'għandniex nibżgħu. Jgħid titħawdux imma emnu falla u emnu fija wkoll u mbagħad jgħid
fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet u jien sejjer inħejjilek post. Allura il-biża' fil-ħajja tiġi meta jien nħoss li m'għandix post sikur, meta minix fiċ-ċert, fi żgur. Infatti ħafna drabi u hekk għalina id-dar x'inhi? Id-dar hija l-post fejn jiena nista' nħossni protett, fi żgur. Meta konna żgħar konna fid-djar tal-ġenituri tagħna, aħna u nikbru ħafna minna għamlu id-dar tagħhom il-post fiżiku fejn jiena nista' nkun f'posti. Imma barra d-dar fiżika b'dak kollu li tfisser, b'dak kollu li ġġib magħha, aħna nixtiequ wkoll li jkollna post fil-qalb ta' l-oħrajn. Jista' jkolli djar kemm irrid u ċertezzi kemm irrid fil-ħajja, imma meta jinqosni post fil-qalb tal-ieħor għalija tkun isa waqgħet id-dinja. Isu m'għandi xejn. Aħna nixtiequ li jkun hemm in-nies qrib tagħna, nixtiequ li xi ħadd ikun miegħi u jibqa' miegħi. Nixtieq li l-oħrajn iħobbuni u jaħsbu tajjeb fija. Nixtieq li oħrajn iweżnuni u jibqgħu hemm. Ikolli post f'qalbhom. Ħafna domandi fil-ħajja u x'se jiġri fil-futur. Il-ħajja fejn ser toħodni, x'se jsir minni, se nkun kapaċi, se nkun fi żgur. Imma wkoll domandi oħra huma ser tibqa' miegħi, se tħobbni, jiena importanti għalejk għażiż f'għajnejk. U quddiem din ix-xewqa ta' security, quddiem din ix-xewqa li jkollna post x'imkien, u quddiem il-biża' meta dan kollu jisu jaqa' fix-xejn u jispiċċa, il-mediċina ta' Ġesu hi emnu falla u emnu fija wkoll. L-antidotu għall-qalb imħawda hija l-fidi f'Ġesu u l-fidi fil-missier. Il-fidi x'inhi għalina, speċjalment għall-mentalità ludija. Il-fidi hija il-ġebla iċ-ċerta fuq ix jien nista' nserraħ. Il-post iż-żgur li fuqu nista' nħossni fis-sod. Ovvjament, aħna nistgħu nażlu l-post fiż-żgur tagħna fis-securities tal-ħajja. U allura ngħaddi ħajti infittex iċ-ċertezza li jmiss. Allura l-ewwel li jkolli xogħol, imbagħad li jkolli xogħol tajjeb, imbagħad li jkolli aktar flus, imbagħad li jkolli dar, imbagħad li jkolli dar ma' xi ħadd, imbagħad li forsi jkolli it-tfal, imbagħad u dejjem bix-xewqa li nkun sew u aktar sew u sewwa nagħmlu. Imma fl-istess ħin dawn is-securities kollha li aħna nfittxu nindunaw li għandhom xi ħaġa li tista' tispiċċa. Nindunaw li mhumiex daqshekk ċerti. U allura Ġesu jgħidilna emnu falla u emnu fija wkoll. Is-salmista ta' Salm 62 jgħid falla biss il-mistrieħ ta' ruħi min għandu tiġini s-salvazzjoni u biss il-blata u s-salvazzjoni tiegħi u il-ken tiegħi xejn ma jċaqlaqni. Allura innutaw x'qed jgħidilna Ġesu. Mhux qed jissuġġerilna jew inkella iwedna jew jipproponilna ħajja fejn ma nafx ma jkollniex problemi. Ħajja fejn kollox ħajmurilna sew. Ħajja fejn xejn ma ħajjispiċċa. Imma tgħidilna Ġesu il-kwistjoni ħadd tkun fuq ix jew fuq min isserraħ. Afda fija. Serraħ fuqi. Anke meta l-affarijiet sejrin ħażin, anke meta donnu ma tarax frott. Afda fija u emmen illi int għandek post fil-qalb tal-missier. Il-post fil-qalb tal-oħrajn forsi jintilef. Il-post fil-qalb tal-missier mhu ħajħodulek ħadd. U allura dik il-karba profonda tal-bniedem li jkollna post sigur issejb il-qofol tagħha f'dan il-kliem ta' Ġesu.
fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet u jien sejjer inħejjulek biex int tkun hemm miegħi. Il-ħaġa l-oħra illi Ġesu jgħidilna ċaru tont hu illi hu sejjer għand il-missier u li jekk irrid anke jien miegħu. F'kelma oħra Ġesu qed jgħidilna x'inhu il-gowl il-għan aħħari tal-ħajja. Kemm importanti ikun ċar il-gowl tagħna. Ovvjament, l-iskop tal-qawmin mill-mewt ta' Ġesu li se jiġri minn hawn u ftit ġranet oħra ta' wara dan il-Vanġelu, l-iskop tal-qawmin mhux sempliċement illi Ġesu jerġa' jieħu l-ħajja, imma l-iskop tal-qawmin hu li Ġesu issa qiegħed għand il-missier għal dejjem. Ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir. Allura ninnutaw li l-iskop tal-ħajja mhux sempliċement li ngħixu u li ngħixu għal dejjem, imma li ngħix għal dejjem fih dan il-missier, mal-missier, fir-relazzjoni. Imma anki dan aħna nafu aħna nixtiequ ngħixu għal dejjem, ħadd ma jrid imut. Imma li kieku ngħidlek tgħix għal dejjem imma waħdek, tgħix għal dejjem imma mingħajr ħadd ma jħobbok, tgħix għal dejjem b'saħħtek imma ħadd ma jridek, ma ngħix xejn ħajja bħal din ma rridix. L-iskop tal-qawmin hija l-ħajja ta' dejjem fih dan il-missier. U nnutaw kif jitkellem Ġesu biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Ġesu dejjem hekk jirraġuna, dak li hu tiegħu jixtiequ tagħna, dak li jikseb hu jagħtih lilna. Infatti pereżempju aktar tard fil-Vanġelu skont San Ġwan se naqraw missier. Irrid li dawk li tajtni ikunu huma wkoll miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi, il-glorja li tajtni jient għaliex int ħabbejtni sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. U interessanti illi din il-goal, din id-destinazzjoni, dan il-post mhux biss post li rridu naslu għalih aħna. Mela okej, Ġesu qed jgħidilna inti titrasal hemmhekk. Issa ara kif tagħmel, tħabat, sforza u tasal. Imma issa biħa illi Ġesu stess se jiġi u jeħodna hu. Infatti jgħidu meta mmuru nħejjilkom post, nerġa' niġi biex neħodkom miegħi, biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Allura naħseb illi aħna nistgħu nsibu żewġ modi kif inħarsu lejn il-ħajja. Jew naraw x'nagħmlu biex insalvaw ġildna aħna u nippruvaw inġaħġkuha kif nistgħu. Jew inkella nħalli lil Ġesu jiġi jaqbadni, iħobbni, imexxini u jaħodni għand il-missier. Ma nafx intom x'tinnutaw allura li l-kwistjoni tiġi din aħna kontinwament inħarsu jew forsi ġustament lejn dak li ngħixu. Mela jien qed ngħix xi ħaġa u ngħid len ma rridix. Jiena nibża minn xi ħaġa u ngħid Alla ħares tiġrili. Il-problema tiġi mhux tant dak li tgħix allura, imma ma' min tgħixu. Għana nitolbu ħafna mulej jagħmel hekk jew mulej solvili din. Forsi talba differenti għandha tkun kif se ngħix din miegħek mulej Ġesu. Jew inkella dalli qed ngħix kif se ngħixu b'fidi fil-missier. Kif se jwassalni għand il-missier. U din hija xi ħaġa totalment differenti. U hawnhekk irid iwassalna Ġesu biċ-ċertezza li Alla kapaċi jinqeda b'kollox biex jaħodni għandu biex induq is-sabiħ tiegħu. Il-mulej mhux bil-fors biex ngħidu hekk isolvili il-preżent illi forsi mhux joġobni, imma jista' jgħinni ngħixu b'mod differenti.
Aħna nistgħu nitolbu pereżempju li l-ħajja tinbidel u nitolbuha bħala wlied b'fiduċja li fil-missier, imma nistgħu nitolbu wkoll illi ninbidlu aħna permezz tal-ħajja billi ngħixuha f'kollox mal-liben b'fiduċja fil-missier. Allura hawnhekk fil-ħajja iċ-ċertezza tagħna, il-kamra tagħna, il-post tagħna ser tkun il-fidi. Fil-futur se tkun l-imħabba biss il-komunjoni ma' Alla fis-sema. Ovvjament aħna spiss nfittxu soluzzjonijiet żgħar. Ġesu jħares lejn il-problema l-kbira. Forsi aktar milli l-istabbiltà tal-lum, forsi nista' nfittex dejjem aktar is-sema. Aktar milli kif se nkun aħjar issa għal kif ser ngħix skont il-mulej Ġesu. Ovvjament dan kollu jitlob kumbattiment, jitlob ħafna talb għal bidu nitħawdu bħalma tħawwat Ġesu u bħalma tħawdu id-dixxipli. Imma bil-mod il-mod dejjem irridu nirrisettjaw ruħna għal x'inhi l-iskop tal-ħajja li ngħix dejjem kollox ma' Ġesu b'fiduċja fil-missier. Imbagħad il-kliem ta' Ġesu jispiċċa billi jgħid wit-triq għal post fejn sejjer ta' fuqha. U Tumas qallu mulej aħna ma nafux fejn inti sejjer. Kif nistgħu nafu t-triq? Wieġbu Ġesu, jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Interessanti hu illi għad-dixxiplu t-triq jew fejn sejjer mhix ovvja. U la għad-dixxiplu d-destinazzjoni mhix ovvja. Forsi anke għalina mhix dejjem ovvja fejn tassew sejrin. U allura bħala dixxipli ta' Ġesu dejjem irridu nirrisettjaw ruħna għad-destinazzjoni l-vera, l-għaqda mal-missier, il-postana fih danu. U biex immorru hemm Ġesu. Ġesu t-triq, il-verità u il-ħajja. It-triq għalfejn, id-destinazzjoni għalant il-missier. Il-verità x'inhi? Kif naraw f'dal-Vanġelu, il-verità hi li Ġesu huwa l-liben tal-missier li bejnietom hemm għaqda u imħabba infinita, divina. U allura l-verità x'inhi? Il-verità hija l-imħabba ta' bejn Ġesu u l-missier, l-imħabba tagħhom lejna. Tant li Ġesu il-qudiem fil-Vanġelu jgħid min ra lili ra lill-missier. U l-ħajja vera, Ġesu triq il-verità u l-ħajja. Il-ħajja vera x'inhi? Il-ħajja vera hija il-ħajja tal-għaqda tal-komunjoni ma' Ġesu u mal-missier. Il-ħajja tal-ulied ma' missierhom. Diki il-ħajja l-vera. Ġesu triq il-verità u l-ħajja. Ma ninsewx illi l-ħajja l-vera hija l-ħajja ta' Ġesu xoxt, dik li ma tintemm qatt. U għedna li l-kwalità prinċipali ta' din il-ħajja mhux biss li ma tintemm qatt, imma hija fejn qiegħda din il-ħajja, ċoe li nkun mal-missier. Fl-ewwel ittra tiegħu San Ġwan jgħid dan il-kliem, jiftaħ l-ittra b'dan il-kliem. Jgħid dak li kien mill-bidu, dak li aħna smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li messew idejna, jiġifieri il-verb tal-ħajja, dan sejrin inxandrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u qegħdin niġdu għalija. Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Għalhekk aħna ħammorru hemm min se joħodna Ġesu għand il-missier. Interessanti però illi nafu d-destinazzjoni, nafu min se joħodna,
imma il-mappa ta' minn fejn se ngħaddu u t-tappi tagħha da mhumiex miktuba bil-lest minn qabel, ċoe aħna ma nafuhomx. Sempliċement nafu li minn kull fejn ser ngħaddu jiena nista' nasal għad-destinazzjoni tiegħi. Għax jiena nista' nserraħ fuq min qiegħed isuqni. Ir-regola x'inhi? Ir-regola hi li nibqa' dejjem ma' min qed joħodni, ma' min qed imexxini. Anke jekk kultant diffiċli, anke jekk kultant ngħid imma dan minn hawn qed jgħaddini, dan jaf fejn sejrin, dan jaqgħu tilef it-triq. Ma kienx ikun aħjar li kieku għaddejna minn din it-triq li donna aktar tajba u qusa. Anke f'dawk il-mumenti irrid nafda f'min qed imexxini. Bħal meta forsi miexi fuq muntanja diffiċli ħafna, forsi bil-lejl, imma għandek min jafa l-muntanja u int tagħmel kull pass tiegħek bħal pass ta' min qiegħed jurik it-triq. Imbagħad Ġesu ikompli. Kieku waraftu lili kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh, anzi diġà rajtuh. Allu Filippu mulej, urina il-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġeb, ili daqshekk magħkom Filippu għadek ma raftnix. Min ra lili, ra lill-missier. Kif tgħidli urina il-missier? Ma temminx li jiena fil-missier u l-missier fija. Il-kliem li ngħidilkom jien ma ngħidux minn moħħi, iżda l-missier li jammar fija qiegħed jagħmel l-opri tiegħu. Filippu irid jara lill-missier. Din hija x-xewqa l-aktar profonda tal-bniedem. Għal dan aħna maħluqa. Hekk is-salmisti fost l-oħrajn jgħidu ejja qed f'qalbi fittex il-wiċċu, jien wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni. Jew Salm 42 bħalma żżiela tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxennaq ruħi għalik u Alla, ruħi għaċċana l-Alla, għal Alla l-ħaj, meta niġi u nara wiċċ Alla. Ix-xewqa tal-bniedem hija dik li qal Filippu, urina lill-missier. Sempliċement Filippu ma femx illi tara lill-missier meta tara lil Ġesu. Meta tiltaqa' miegħu. Għaliex? Għax hu fu l-missier u l-missier fih. Għaliex hu ħaġa waħda miegħu. U allura dak kollu li Ġesu jgħid u jagħmel u jaħseb jgħidu frott din l-għaqda tiegħu mal-missier. Interessanti ħafna x'Ġesu kull ma jagħmlu għax jara lill-missier jagħmlu għax hu ta' ġewwa miegħu. Ovvjament dan ma nistgħux ngħiduh dejjem għalina. Aħna l-erq jew l-għajn tal-aġir tagħna, tal-kliem tagħna, tal-azzjonijiet u l-għażliet tagħna jista' jkun għajn ieħor, sors ieħor u mhux il-missier. Dak li nagħmlu jista' jkun ġej minn postijiet oħrajn. Jista' jkun ġej frott pereżempju il-beżat tagħna. Fatti ħafna drabi naġixxu frott il-biża. Il-biża li u naġixxu. Frott pereżempju l-feriti tagħna. Frott l-ingann illi naqew fih. Frott kultant il-mentalità tad-dinja illi taħkimna. Frott il-vana glorja. Frott il-protezzjoni tagħna nfusna, eċċetera, eċċetera. Kemm hu sabiħ li Ġesu dak li jagħmlu frott ir-relazzjoni tiegħu mal-missier. U xi ftit naħseb jistedinna biex aħna dejjem inqiegħdu l-eruq tagħna fil-missier biex dak li nagħmlu jkun dejjem aktar ġej minnu. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan ħafna qabel f'kapitlu 5 Ġesu jgħid tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajħ jekk ma jarax lil missieru jagħmilha.
Għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom liben ukoll bħalu. Għax il-missier lill-liben iħobbu u jurih kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih ħalli jkollkom biex tistaġbu. U f'kapitlu 12 għax jien jgħid Ġesu għax jien meċċejn minn moħħi imma kien dak li batni, jiġifieri l-missier li ordnali xi ngħid u nitkellem. U imbagħad l-opri stess ta' Ġesu juru l-għaqda tiegħu mal-missier. Infatti x'inqrajna fil-Vanġelu emnuni jiena fil-missier u l-missier huwa fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra emnuni minħabba dawn l-opri stess. Mill-emil tagħhom tarfuhom, mill-frott tagħhom tindunaw x'tip ta' siġra hemm. F'kapitlu 5 Ġesu jgħid iżda jien għandi xi akbar minn dik ta' Ġwanni għax l-emejjel li tan il-missier biex intemmhom, jiġifieri dawn l-istess emejjel li jiena qiegħed nagħmel jiġdu għalija li kien il-missier li batni. U imbagħad il-Vanġelu jispiċċa b'dan il-kliem. Ġesu jgħid tassew ngħidilkom min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom qatt jagħmel għax jiena sejjer għand il-missier. Donnu tidher kelma ħafna impressjonanti u tgħid kif jista' jkun. Imma Ġesu qed jgħid min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-opri li qiegħed nagħmel jien u akbar minnhom qatt jagħmel. Kemm hi xi ħaġa kbira li aħna dixxipli ta' Ġesu ser inkomplu l-opra tiegħu. Kif isseħħ? Kif se nagħmluha? U jgħid dan iseħħ bil-fidi, ċoe min jemmen fija u wkoll mena il-fidi aktar ma jiena nqiegħed siqi fuqu aktar nagħmel l-opra tiegħu. U imbagħad kieku nibqgħu naqraw il-Vanġelu żewġ versi ta' wara li mhumiex fil-Vanġelu ta' dan il-ħadd, nindunaw li t-tieni pass kif nagħmlu l-opra ta' Ġesu huwa permezz ta' talb fl-isem ta' Ġesu, it-talb skont il-qalb tiegħu u meta nkunu maquda miegħu u mal-missier. Li prattikament kollha kemm huma jgħidu l-istess ħaġa. Jagħmel l-opra tiegħu minnu maqut miegħi, billi jserraħ fuqi, billi jħobbni, billi jitkellem miegħi, billi jitlob skont kif nitlob jien, billi jiddaħħal fih jew iħalli jidħol fih il-mentalità u l-qalb tiegħi, eċċetera, eċċetera. Fil-Vanġelu ta' San Mattew Ġesu jgħid illi min jemmen fih tassew qed jagħmel ħwejjeġ kbar bħal għadna kemm smajna. Tant li jgħid kapaċi l-fidi tagħkom ċerta tmexxi il-muntanji, l-affarijiet li jidhru l-aktar qawwija u b'saħħithom. U mhux hekk biss jgħid Ġesu akbar minn tiegħi qatt tagħmlu. Kif jista' jkun? Jista' jkun jekk narawhom f'sens kwantitattiv, fis-sens illi matul l-istorja fl-inħawi kollha tad-dinja id-dixxipli ta' Ġesu għamlu opra illi Ġesu biex ngħidlek ma laħħaqx magħha kien jgħix għal ftit ta' żmien f'post partikulari. Però l-opri dejjem ser ikunu ta' min? Ta' Ġesu tiegħu. Permezz tiegħu, bil-qawwa tiegħu, bil-fidi fih, bl-għaqda miegħu. Għalhekk biss jistgħu jsiru l-opri qaddisa tal-fidi. Fil-Vanġelu skont San Mattew fid-diskors tal-muntanja l-Evanġelista jgħid hekk għandu jiddi, qed jitkellem Ġesu ovvjament, hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewwiet. Mela, ħajidhru l-emejjel tajba tagħkom quddiem il-bnedmin. U il-conclusion se tkun tal-oħrajn.
u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smewwiet. F'kelma oħra, ħajaraw l-opra tiegħi jew tiegħek u n-nies ħatgħid dejn mhijiex biċċa xogħol tiegħu, imma dejn biċċa xogħol tal-Missier. Kieku t-Taljani jgħidu non è farina del suo sacco, ċoe mhux tqiq tal-ixkora tiegħu, dan l-ixkora tiegħu kieku tagħti xi ħaġa differenti. Imma il-Missier jagħmel l-opra tiegħu fina. Għalhekk eżisa jew nifqu ftit fiskiet quddiem it-taħwit u l-kriżijiet u t-taqlejb li jistgħu jkun hemm fil-qalb, ejjew inqedu l-fidi tagħna fil-mulej Ġesu, inqedu saqajna fuq il-blata il-ħajja tagħna, ejjew narfu illi ċertezza, l-unika ċertezza tal-ħajja hi fil-mulej Ġesu u fil-Missier. Ejjew għalhekk mhux tant infittxu li l-ħajja tinbidel, imma ma min ngħixuha, ma min ngħixu iċ-ċirkustanzi u t-taqlib tal-ħajja. U narfu illi d-destinazzjoni aħħarija tagħna hi li nkunu fih dan il-Missier bħalma qiegħed Ġesu Sidna. Issa sejrin nitolbu flimkien it-talba tal-Missierna nagħmluha bħala awliet, nagħmluha billi b'fiduċja nafdaw ħajjitna u l-ħajja tad-dinja kollha fidejn il-providenza u l-fideltà tal-Missier. Illum naħseb jixraq ukoll illi inħallu fidejn il-Missier nippreżentawlu l-abbatini kollha tad-djoċesi tagħna u l-familji tagħhom illi llum kellhom l-attività hawnhekk fuq it-suntir tas-santwarju. U nitolbu wkoll għal aktar vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali u ikkonsagrata. Għalhekk flimkien nitolbu. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltmatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Jekk tridu l-ħajja fikom, imlew qalbkom bil-kelma tiegħek. Ħarsu għajxu għala tibsa xejn. Ikolkom ferta sew. Me